Gloria lilek mulej, nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin u familja ta' River of Love. Inħedġiġkom biex intom tisimaw maħna bil-riqqa il-kelma tal-mulej lejla, nemmel li ħadkun tabarka għalikom u ħatejnkom u ħatiswilkom taġi tal-ħajatakom fil-mixja takom specialment tal-mulej. Kulħadd jitlob mija, jitolbu mija jissa stess, għajn jitolbu l-mulej biex jilluminana u jkellimna mill-kelma qaddisa tiegħu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Kulħadd jgħid miegħi Miss Qadis, kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek, għatini revelazzjoni, għatini għarfien, għatini l-grazzja li niftakar u npoġġi fil-prattika l-kelma tiegħek li ħanisma' l-lejla mulej. Tkellem mill-fom tal-qaddej tiegħek u iftaħ li qalbi, qarbirli qalbi u ħsibijieti u ġeddidli fehmietni bil-kelma qaddisa tiegħek ħajġi glorifikat l-isem ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħammorru malaj fi ktib tas-Salmi kapitlu 23 u għed mill-aktar salmi popolari fil-Bibja u għed mill-aktar salmi popolari fid-dinja u naħseb u għed mill-iktar favoriti u kol ta' bosta kristjani. Salm 23. Nemmen li anka qabel ma konna kristjani bosta jkunu tiġa semaw b'dan is-salm għax huwa salm sabiħ, però b'ċertu dispjaċir jiddispjaċini ngħid li ħafna drabi nisimgħu dan is-salm f'xi funeral. Għalkemm it's okay, imma dan il-salm mhux qiegħed hemmhekk biex għal-mejtin, għal-ħajjin. U mhux qed jitkellem fuq affarijiet li assaċ joddu għal-mejtin isserħilu min imut fi Kristu huwa fil-preżenza tal-Alla diġà, fil-preżenza ta' Kristu. Imma huwa salm għal-poplu tal-Alla u qed jitkellem minn punt di vista ta' naċ. Kulħadd jgħid jiena naġa Inti naġa, għara inti jew naġa, jew ħaruf, irrid nemmen li mintix bod jew moza, u nispera li mintix lupu li besta naġa. Imma ħan nitkellmu fuq naċ. Il-konċett ta' poplu tal-Alla indirizzat bħala naċ hija kunċett sew fit-Testament il-Qadim u sew fit-Testament il-Ġdid. U li Alla jirrevela lilu nnifsu bħala raj bosta drabi fil-Bibja ħafna mfattixi tajt fuq Alla bħala raj, bħala shepherd. Fl-Iskrittura sew fil-Ġwanni 10 Ġesu jitkellem sew fuq nnifsu li huwa raj, jitkellem ukoll fuq dak li huma rajja imsejħin. Mbagħad hemm dawk li huma ir-rajja fi brackets folots mikrijin. Fl-ewwel Pietru kapitlu 5 jitkellem fuq ir-rajja li Alla poġġa fuq il-Knisja. Fil-Atti tal-Apostli kapitlu 20 minn vers 26 sa 30 Pawlu, Pietru, l-Apostli jitkellmu fuq ir-rajja fil-Knisja tal-Mulej. Imma hemm ħafna ċitajt għaliex Alla jiddilja mal-poplu tiegħu bosta drabi bħala naċ. In-naċ hemm ħafna xitgħallem magħhom minnhom għaliex jirrappreżentaw il-poplu tal-Alla. Jinaw inti suppost jekk inti Kristjan ġenwin tippreżenta naġa. U suppost jinaw inti waħda mill-iktar prinċipi li għanna nżommu qudiem għajnejna u għalli aħna naqdu Alla li jara li l-nifsu u jidentifika li l-nifsu bħala raj. Raj. Għalhekk jena naqraw Salmi 23 fl-imkien, kulħadd jaqra miegħi, jena naqrawha fl-imkien. Infatti din huwa prinċipju verament sabiħ fil-kunċett ludi li taqra l-iskrittura tajjed mhux twersa tajjed jiġi bleħenoli. Fija ħafna potenza. It's very, very powerful to read the word of God in a loud voice. Hija xi ħaġa potenti ħafna
Infatti jiena u tfal illum rajna l-Bibja flimkien, rajna Proverbju Salmi u naqrawhom bleħenoli vera powerful. Vera powerful. Infatti ejna naqrawha flimkien, kulħadd jaqra miegħi minn Salmi 23 minn vers 1. Tlaqna. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jieħodni, hemm u jrejjaqni, imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax bil-ħsara għax inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-aslux tiegħek huma jwensuni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwar li. Miegħi iva jimxu tjieba u l-ħnina meta nkun bistajjeb. Alla ħares. Imma il-jiem kollha ta' ħajti u nammar fid-dar tal-mulej sakemm indum ħaj halleluja. Gloria lil-mulej. Amen. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Kemm il-darba dnija dil-iskrittura u ta' min tajda u ta' min timmedita. Xi tfisser il-mulej u r-raj tiegħi? Sew fil-Testament qadim u ġdid, Alla jrid li inti jiena u inti nsiru nafu lil-Alla bħala raj tagħna. In-naġġa mhix l-iktar annimal li ġeneralment wieħed jammira, imma li lilek Alla iqabbilna ma nagħx. Ma nagħx. Infatti jiena ittrabbejt ħaltarxien fit-tfuliti u niftakar fi żmien meta fit-triq prinċipali letteralment ħa triq il-Palma, ħaltarxien mhix il-bot minna minha, letteralment kienet tgħaddi merħla naġ u mos. Naġ u mos. U ovvjament konnu pjaċina Roma għaddejjin, ir-riħa ma tantx kienet ta' ħafna qaċċe ta' sabiħa u x'kienu jħallu warahom iktar u iktar ma tantx kienet sabiħa. Għax kienu jħallu lek memorja minn fejn kollha. Imma imdorri minn meta kont żgħir nara naċ. U fil-kuntest ludi, it-Testament il-qadim mimli b'eżempji ta' Alla jiddilja mal-poplu tiegħu naċ. U hemm ħafna x'nistgħu nitalmu minna u minna daw il-kunċetti jiena u inti. Number one, Alla bħala raj għandu rwol u kol ta' missier. Dik aħna hawnhekk minn darba smajnija. Però bħala raj huwa dak li meta inti tafu bħala raj tiegħek din hija importanti u din għandha tqawwilek qalbek u tinkoraġġik. Jekk inti taf Alla bħala raj tiegħek vera, inti tista' tgħid li verament xejn ma jonqsok. Infatti darba smajt storja u ġieli qedtilkom xi darbtej hawnhekk jieni ma ngħidha, imma niftakar fil-żmien ta' matul jew ftit wara t-tieni gwerra dinjija, kien hemm wieħed predikatur, mhux predikatur ġifieri Kristjan, just jgħidu wieħed speaker, public speaker, li kien idur fit-toroq u kien jagħmel speeches, mhux bil-fors għax kien Kristjan ġifieri, però darba kien f'teatru u fl-aħħar qabel ma spiċċa x-show tiegħu u kellu jagħmel stands, kien jagħmel daw ix-shows, l-ispettakli, jirrikkonta l-istejjer tiftakru, ovvjament infakkarkom u ħatifhmu għadi, dak kien żmien li ma kien hemmx televiżjoni, ma kien hemmx Facebook, ma kien hemmx YouTube, l-unika forma ta' u mezz ta' entertainment kien li tisma' jew ir-radio, jekk kien jeżisti, għax anka qabel radio, jew xi ħadd jipritka, xi ħadd jipritka, sewwa jitkellem. Allura dik kienet l-unika form ta' entertainment li inti forsi tmur tisma' xi ħadd jitkellem, jirrakkonta l-istejjer. U fl-aħħar tax-show tiegħu qal jiena ħanaqra s-salm u l-iktar psalm favoriti tiegħi u meta qara s-salm kulħadd beda jċabċab dan ir-raġel.
ċabċbu over, xejdu la standing ovation, kif ara s-salm, verament, dew ċabċbulu u jihdu pieċer bih. Umbat għal għaw xaħat ieħor li jixtieq jaqra dan is-salm, jekk tafu bl-amment, għax dan huwa salm li bosta u min immemorizzaw huwa salm tajjeb li timmandetaħ. U kien hemm ġuvni, forsi mezzata, u qal ħanajdu jien ħana rekkonta jien. U dan il-ġuvni tela u beda jirreċita, jirrepeti, to recite bil-Inglis tgħidha, ma tantx nużawha bil-kalma tirreċita bil-Malti, to recite. Is-salm 23. U kif spiċċa s-salm l-udjenza kollha baqgħet sikta. Eqqas ħoss. U dan il-public speaker li kien jipritka madwar l-Ingilterra għallu kemm indur l-Ingilterra, kemm indur fit-teatri u postijiet nippretka u nagħmel daw l-istejjer, qatt mer nexxieli nġib ir-reazzjoni tan-nies qudiemi bħal ma rnexxielek tagħmel int. Għallu ma nafx għaliex x'inhi d-differenza. Li ieħor daħleh, għax kien Kristjan, għallu inti taf is-salm jiena naf l-raj. Alleluja. Jiena u inti nistgħu nkunu nafu dan is-salm. Imma l-mulej jridna insiru nafu l-raj. Għaliex meta biss tkun taf l-raj verament ħajkollok il-benefiċċji ta' daw is-salm daw il-punti kollha li semmew fis-salm 23. Ħanaqraw x'inhuma daw il-benefiċċji. Number 1, l-Iskrittura tgħid li bl-Ingliż he leads you. Number 1 li inti ma jkollok xejn x'għandek bżonn. It-tieni jgħidlek li imexxik fejn hemm quiet or tranquil or peaceful waters bl-Ingliż jgħidu. Tfisser meta inti għandek l-raj imexxik, isimgħuha sewwa di. Għaliex fil-ħajja jkollok ħafna problemi xi tiffaċċja. Però jekk tħalli r-raj imexxik, kull fejn imexxik ir-raj, anka jekk inti għandek gwerra dej madwarek, inti il-raj imexxik fil-paċi, fit-tranquillità. Ma jkollokx għal-gwerra tista' tkun barra imma ma tkunx ġo fik. Meta Ġesu kien fuq id-dajsa ma' disċipli fil-maltempata, il-maltempata, il-problema mhux għax huma kienu fil-maltempata, imma il-problema hija ħallew il-maltempata tidħol fihom. Jiena u inti sew bħala naċ tar-raj Sidna Ġesu ngħaddu minn bosta challenges, sfidi fil-ħajja. Però jekk tħalli l-raj vera jmexxik, il-paċi għandha tirrenja f'qalbek. Għax hija parti mill-frott tal-Ispiritu li għadna kif rajna daw it-tfal jagħmlu l-kors fuqu. U hija parti mir-riżultat li verament inti taf l-raj. Għandek paċi f'ħajtek? ħafna minnkom, jekk mhux kollha kien minnkom tgħidu li għandkom xi challenge, sfida, problema li tiffaċċjaw. Però in the midst of it all, f'nofs il-kaos li hemm madwarek, kapaċi tgħix fil-paċi jekk inti tgħix mar-raj u r-raj jmexxiku? Għax fejn jmexxiku ħajkollok il-paċi mhux bil-fors madwarek, imma l-paċi fik. Il-paċi fik. Meta inti tkun verament taf li dan ir-raj, xejn ma ħajonqsok. Iżda aħwa, in-naċ letteralment bħala annimal jiddependu fuq kollox fuq raj. Konta ta' fodi? In-naċ letteralment f'kollox jiddependu fuq raj.
biex inaddafu, biex jitmaħħu, biex imexxihom, biex jipproteġġihom. In-naġa il-bniedem li kapaċi jidentifika u jsir jaf l-raj jinduna bħalma qal Ġesu Ġwanni 15 vers 10 minn 5 sa 10. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Dik hija l-kondizzjoni vera tan-naġa. Ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk kienu inti nafdaw fih u nħarsu lejh, issa ngħidilkom għaliex hemm ċirkustanzi fejn in-naġ jitħawdu jekk ma jibqgħux iħarsu lejn ir-raj. U hija waħda mis-sintomi ta' ħafna Kristjani li jibdew ħarsu lejn ir-raj, imma il-moment li tibda tħares lejn naġ oħra titħawwad u titlef id-direzzjoni tiegħek. Amen? Alleluja. Għalhekk number one, mux number one, nisa nafx kemm il-number di, imma u li jmexxini fejn l-ilmijiet bl-Ingliż jgħidlek fejn hemm il-kwiet. Żgur kollha kemm aħna ngħaddu minn staġuni li ma jkollniex kwiet madwarna, imma jekk inti vera timexxik ir-raj, il-kwiet jibqa' jinstab fik. Xi ħaġa wkoll interessanti li n-naġ huma faċilment jitħawdu fid-direzzjoni tagħhom. Il-mument li ma jibqgħux jimxu għar-raj, in-naġ faċilment jitħawdu. Għax m'għandhomx weħidhom sens ta' direzzjoni. Għandhom bżonn in-naġ. Għandhom bżonn ir-raj li jieħu ħsieb in-naġ. Fl-Iskrittura, ovvjament, aħna llum qed nirreferu għal Ġesu, anke għal missier, għax wara kollox sewwa għal missier jidentifika lilu nnifsu bħala raj u anke bħala Ġesu. Sewwa. Imma interessanti li wkoll il-mulej għalkemm aħna kollha kemm aħna rridu nħarsu lejn Ġesu. U Ġesu għalla l-missier u l-Ispiritu Santu huma l-unika raj perfett, però tagħna rajja biex imexxi l-poplu tiegħu. Bosta nies Kristjani li ntqajt fiha fil-ħajja tiegħi u hemm xogħol wkoll xi minnkom jgħidu jiena m'għandix bżonn pastor. Għalkemm mhux ħanitkellem fuqha dik, però dik hija a pure demonic doctrine huwa purament ribellioni ibbażata fuq l-ebda skrittura. Ma tistax taqbad skrittura waħda u tagħmel violation ta' turrum skritturi oħra. Alla li waraj tant iħobbhom lin-naġ tiegħu li tom rajja wara qalbu. Issa ovvjament bla dubju m'hemm l-ebda raj f'din id-dinja perfett. U biss ir-raj perfett. Amen. U r-raj irid ikun jaf lilek u inti tkun taf lilu. Amen. Alleluja. In-naġ mingħajr raj xejn Ġesu. F'Mark 6, f'Mattew 9, 36, tgħid Ġesu meta ħares lejn Iżrael u Ġerusalemm qal jien għandi il-Bibja tgħidlek kien imqanqal b'konfużjoni għax kienu mifruxa bħal merħla mingħajr x'jiġrilhom in-naġ mingħajr raj? Jitgerfxu, jintilfu. Kunċett sabiħ huwa xi ħaġa interessanti wkoll din. Li lilek jarak naġa qabel ma raftu. Ġesu lilek ħares lejk bħala naġa qabel ma raftu, qabel ma dħalt fil-merħla tiegħu. Għalhekk Ġesu jgħid fi Ġwanni 10, jien għandi naġa oħra li mhumiex parti minn dan il-maqjel. Issa aħna l-Maltin kalma maqjel ma tantx ġobni, ġeneralment meta xi ħadd iħalla ruxma ta' ħmieġ u mbarazz u turrun whatever ngħidulu maqjel. Ma maqjel ġifieri fejn jgħixu jagħmlu n-naġ. Issa vera u min jagħmel maqjel, imma ma tantx hija comparison sabiħa bil-Malti l-kelma maqjel. Sewwa ġeneralment iktar nittrabu xi naħseb il-maqjel ma tal-ħnieżer jiena iktar jagħmlu ħmieġ u ħnieżer. Imma msommen wej. Please ibqa' naġa, ssirx ħanżid. Alleluja. Mingħajr raj
L-iskrittura ġesu jgħidilna ma nistgħu nagħmlu xejn, nitilfu s-sens ta' direzzjoni tagħna. Immaġina intom, isimgħuni aħwa. Immaġina knisja mingħajr raj. Immaġina poplu talla mingħajr ir-raj. Jiena naf b'xirek nibża ngħidilhom knisja. Tista' ma taqbilx miegħi jekk trid, għamel inti. Però għejdli dik il-merħla fl-esperjenza tiegħi ngħidlek bla direzzjoni, bla viżjoni. Għaliex il-viżjoni u d-direzzjoni ma jagħtuhiex in-naċ, jagħtuha r-raj. Ir-raj taħt ir-raj il-kbir. Amen aħwa. Biex jiena u inti ikonna direzzjoni, irridu narfu l-raj, u r-raj it-tajjeb ipoġġik taħt raj. Però anka r-raj nifsu u kol taħt ir-raj. U r-raj nifsu u għanaġa għal taħt ir-raj il-kbir. Amen? Halleluja. Minajr ir-raj in-naġa hija f'periklu u m'għandha l-ħadd min jiddefendija. Ma nafx hekk qatt rajtuhom, ħafna anke hemm ċertu annimali simili, imma in-naġ jekk tħalliha f'nofs ta' triq ġejja karozza, taf x'tagħmel? Nizid. Ma żżurx. Ma tafx tiddefendi lil nifisha. In-naġa mhix maħluqa biex tiddefendi lil nifisha. Infatti, jekk int naġa bil-fors għandek bżonn ir-raj. U r-raj jiġbor il-merħla tiegħu biex jipproteġġihom. Għalhekk in-naġa ma tista' tagħmel xejn mingħajrha bħalma Ġesu. Mingħajrha ma tistgħu tagħmlu xejn. Għandek bżonn lili f'kollox biex immexxik, biex nipproteġik, biex intik direzzjoni, biex naqslek. In-nax taf kemm jitħamġu. Irid jaħsilhom ir-raj. Kull meta tiġi river vinti tuħu ħasla. Tuħux għalik, ġejja mill-mulej dik il-ħasla. Meta tħossok qed tuħu ħasla, illu grazzi mulej, inti r-raj tiegħi, xejn ma jinqosni. Oqrok. Vera, amen, alleluja. Thank you, Lord. U li wassalna u joħodna fejn mirat għaliex lilek u lili, isimgħuni aħwa. Tantem vera x'tistudja f'dan is-salmi. Lili u lilek il-mulej jrina li niddependu fuqu f'kollox. F'kollox. Ġesu jgħidilna ejja għandi intom li tinsabu imtaqlin u imħabtin. Ġifieri lili u lilek l-waħda mill-ewwel sejħiet li l-mulej għandu għalik u għalija taf x'inhi? Rest. Strieħ. Jekk ismawni, naf li bħala umani niffaċċjaw ħafna challenges. Per jekk aħna nsommu verament għajnejna fuq ir-raj, jiena u inti irrid ngħix f'ħajja jista' jkun għaddejja gwerra madwarek imma int fil-paċi. Jekk verament għaraft ir-raj, qalbek tkun fil-paċi. Infatti, minn ftit oħra naraw li anka fost l-edewwa tiegħek trid tkun fil-paċi. Jekk inti għaraft l-raj. Għaliex inti m'intix maħluq għal ġlied. Taf li n-naġa mhix maħluqa għal ġlied? Mela l-Kristjani li huma ġellieda dawk naġ. Jew bidlu sufhom. Jew kella minn dejjem kienu xi ħaġa oltre minn naġa u issa sufhom qed jidher differenti. Għax in-naġa mhix maħluqa għal ġlied. Araw kont xi bulldog. Xi tigra.
Ma n-naġa mhix maħluqa għal-ġlied. Għalhekk il-mulej jgħidlek il-battalja hija tiegħi. Int strieħ. U llum il-ġurnata naraw Kristjani jagħtu fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, arru kaza, vera, arru kaza. Skużawni l-espressjoni ta' tqallih. Xi ħaġa interessanti, hemm karatteristiċi fin-naċ li huma simili ħafna ta' ċertu Kristjani, imma in-naċ moħkoma. In-naġa bħala annimal mhix annimal ġellied. Hemm affarijiet li jistgħu jagħmlu li anke aħna l-Kristjani nagħmlu xi kultant. Pereżempju waħda mill-affarijiet li in-naġ bejniethom xi kultant jagħmlu huma jistragiljaw jew jippuxjaw il-naġa law jew lem biex iżommu l-pożizzjoni tagħhom. U it-titlu tagħhom. Hemm dak li tip ta' struggle. Xi kultant ukoll li hija daqsxejn selfish minn natt tal-naġa, però wkoll tara f'ċertu Kristjani. Jekk għamilta inti, tajjeb li tindem il-lejla. Li ċertu Kristjani, pereżempju, di vera li n-naġa jagħmluha, pereżempju jekk naġa tweġġa ma tkunx tista' żomm iktar mal-merħla, in-naġ xi kultant jaġixxu bħal xi Kristjani. Jabbandunawha dik in-naġa għaliex jibżgħu li peress li hija dgħajfa it becomes the weak link. Minflok jiddefenduha. Imma dik in-naġa li tkun imweġġa x'jagħmel ar-raj, ir-raj jimur jiġborha, jerfagħha u jrabbiha hu. Hemm naġ li jiġu mweġġa, forsi għax jiġu jew weġġew ġralhom xi ħaġa, u ma jistgħux ilaħqu iktar mal-merħla. ċertu naġ jabbandunawha għax jarawha bħala trett. Ir-raj imur jerfagħha, idewwiha u joħodha d-dar tiegħu jirabbiha. U dik in-naġa hija dik in-naġa li tkun taf it-taħbita ta' qalbu għax jannaqa' miegħu. Sfortunatament, ħafna Kristjani m'għandhomx dik il-karatteristika għaliex aħna suppost bħala naġ, imma aħna sa mhux naġ biss, aħna nies u għandna n-natura ta' umani li għandna nkunu fejn hemm id-dajjef, nissapportjaw, ngħinuha biex dik in-naġa ma tibqax wara imma tiġi merfuqa. Però anke meta l-Kristjani, n-naġ Kristjani jinsew dik in-naġa, jew iduru lejn dik in-naġa jarawha bħala tred, il-mulej ma abbandunakx. Il-mulej resa iktar lejk u refak u lilek saħħek iktar. Għalhekk is-saħħa tiegħek tiġi mir-raj iktar milli min-naġ. Imma fil-merħla, fil-xirka, lupu, isma' għadi, lupu ma jattakkax merħla, jattakka naġa waħda u jifrida mill-merħla. Xi ħaġa wkoll interessanti għax hemm ħafna paralleli. Il-lupu ma jattakkax ir-raj. Dejjem jattakka naġa dgħajfa. Għalhekk meta tara lupu anke fil-ġisem ta' Kristu libes ta' naġa jew libsa ta' naġa, x'jara jattakkaw naġa qatt ma jattakkaw ir-raj. Irħilu li sfortunatament iva hemm min jikkritika u jattakka lir-raj, imma jekk huwa raj msejjaħ minn Alla, you're wasting your time and you're only digging a hole for yourself. U Ġesu jagħmel comparison bejn ir-raj il-msejjaħ u r-raj il-mikri. Ir-raj il-mikri jabbanduna l-merħla. Ir-raj msejħaħ
jibqa' hemm sal-aħħar. Anke meta jara l-lupu ġej. Amen. Alleluja. Glorja lil Ġesu. Halleluja. Għalkemm aħna l-koll naċ, però l-koll kemm aħna, mhux bil-fors kun pastor, ilkom aħna għandna jkun għall-qalb tar-raj, ġaħna wkoll ulied. Kull wieħed minna għandu jkollu qalb tar-raj, mhux bil-fors jekk inti għandek qalb tar-raj bil-fors inti raj jiġifieri pastor bħala sejħa, imma peress li għandek il-qalb tar-raj u inti suppost tisma' taħbita u l-leħen tar-raj, inti ġor miegħek il-qalb tar-raj tiegħek. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. U bl-Inglis jgħidlek, he restores my soul. U jirrestawra ruħi. U li fejjaqni. Jina winti, Ġesu bħala rajtana, anka fuq rigwarta meta tarfu bħala raj, u dak li dejwik, u dak li fejqek. Ifejqlek ġismek, ifejqlek ruħek, letteralment, bħala raj. Allura meta aħna wkoll għandna bżonn il-fejqan, il-naġa ma tistax tfejjaq li nifisha, għandna bżonn ir-raj biex ifejjaqna. Amen, alleluja. Imexxini fi triqat tas-sewwa, bl-Ingliż he leads me in the path of righteousness. Il-kelma righteousness hija kelma rikka ħafna. Nippreferija bil-Ingliż milli bil-Malti, imma jiġifieri ħanilkom xi ħaġa sabiħa fuq Iżrael, kif jaraw in-naċ in Iżrael. Meta number one, meta int għandek raj fi Iżrael, dan huwa bastun. Vera, infatti daw xi ħadd tagħmeluli xi 3 snin ilu tawli bħala bastun. Għadni ma żajtux issa. Anyway. Meta ir-raj jimxi u jitkellem fuq il-rod, jitkellem fuq il-bastun tar-raj. Imma huwa mhumiex ismawni, għaxin xi ħaġa interessanti. Ejla bro. Mika jaskam. Kam brother ġazrit. Kam Mario. Ejla uġbin. Naġa tajba inti. Mela. Kolħat jagħmel 1, 2, 3. Ħannara. Tajba, taddi. Issa, oqgħodu daqsxejn aqoċċa. Mela, isimgħu, din hija interessanti. Ir-raj, intom bdiet iżommu għajnejkom fuqi, bħala r-raj ta' parsi. Għalkemm veru raj fi Kristu bħala xebel. Ir-raj, in-naġ iridu ħarsu lejn ir-raj. Moħħkom hawn. Le, intom, brav, għandkom raġun għax. Għandkom raġun. That was a good reaction. That was a very good reaction, actually. Bravi. Il-lallu bravu, kan l-isra, bravo, xbin, keep it up. Hallelujah. Lemma, that was a good reaction, imma rrid nagħtikom kunċett. Ħanilkom għaliex. Dil-ġimgħa kont nitkellem ma' xi ħadd. U bħal speċi qalu li ma mhux inti tittippux-jom, le, sena ftit. Żommu qogħdu hemmhekk issa ftit sekondi. Ir-raj mhux hekk. Ir-raj ma jippuxjakx, ir-raj jillidjak inti tissegwi. I don't push, I lead. Għattifmu? No, dini interessanti. Għalix ħafna għandhom l-impressjoni li l-pastor xogħlu ankalla jippuxjak, no. My job as a pastor, u iktar Alla bħala pastor. Anka l-Ispiritu Santu, imkien ma jgħidlek l-Ispiritu Santu jippuxjak, l-Ispiritu Santu jillidjak. Intri timxi warajh. Bħala Ġesu, bħala Alla l-Missir li huwa r-raj tagħna, jekk inti ma trix titħarbat, jekk inti ma trix titlef id-direzzjoni tiegħek, inti tibqa' tħares lejn ir-raj.
Sewwa issa ir-raj naturali m'hemm l-ebda raj naturali perfett. Imma Kristu huwa r-raj perfett. Sewwa, imma ħafna, apparti li ħafna vera ma jżommux għax hemm f'kollox fid-dinja f'kollox, vera ma jibqgħux iħarsu lejn ir-raj, sewwa, imma jekk inti ma tibqax ħares lejn ir-raj, Kristu ħadd intilef. U ħadd tiġi f'periklu għax inti bħala ħaġa m'intix b'saħħtek biżżejjed biex waħdek tieqa' fil-volpi. Issa, wieħed minnkom inqala mill-mal-merħla, please. Wieħed minnkom. Inti li żar wieħed ta' parsi. Mela, waħda minna ġissa dbijat mill-merħla. Isimgħuha. Il-raj jaqbad hekk biex ma taħdarx. Tifhem? Ix-xogħol ta' dan il-bastun. Sewwa his rod and his staff, they comfort me. Issa isma'ha. Jekk inti kxabad bih da I won't comfort you, promise. Sewwa. Imma it comforts the sheep, but it afflicts the wolf. Isim'ha. If the word of God afflicts you, you may not be a sheep. You may be a wolf. The sheep, ix-xogħol maġġur tar-raj huwa li jmexxi l-merħla, jipproteġi l-merħla mill-pup, sewwa biex jekk jiġi xi lupu li jitma' l-merħla, jitma'. Il-bniedem ma jistax jgħix bil-ħobs u l-ilma biss, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom ir-raj. Għalhekk meta inti l-kelma talla toffendik, m'intix qiegħed f'pożizzjoni tajjeb. Għalhekk ħabib wieħed tiegħi kien jgħid jekk iż-żarbun jiġik ilbsu. Tu għax tgħidli għax qed jitfa' l-botti, jekk jgħod għalik ilbsu. ħalli l-għadu ma jbiddillekx in-natura tiegħek minn naġa għal moża jew iktar minn moża għal lupu. Amen? Maħkom hi. Dan huwa l-istandard. Xi ħaġa interessanti wkoll, ir-raj jiena m'iniex f'persunti m'iniex xi persuna kbira, għalkemm minn ġewwa 1000 darba kbar milina fuq barra. Imma meta ir-raj jiftaħ saqajja, jiftaħ idej. U jagħmel hekk quddiem il-pup, b'dan il-bastun ibbeżza il-ħatar, eżatt, il-ħatar tiegħu l-assoċjaw. Dan il-bastun ibbeżza lill-ledewwa ta' naċ. U jiservi bħala protezzjoni. Infatti xi ħaġa just in case għalli jkun xi darba tkun xi foresta u jiġi xi lupu jew xi iljun jew xi ors jipprova jibillek. Biss waħda mill-affarijiet li għandek tagħmel bis-sejda se ngħidlek. Number one, jekk tiġri you're just fast food, that's all. Okay? Imma waħda mill-affarijiet tagħmel hija di. Għaliex fajnejn l-għadu inti, issa aħna ma nbeżżawx il-ladu bil-natural, inti tbeżza bil-ladu jekk inti midluk kif tgħidilna fis-Salmi 23, żejt jew biż-żejt jew jidlik li rasi. Meta inti l-għadu mill-natural annimal salvaġġ ra kbir meta tagħmel hekk. Imma fl-ispirtu, meta inti fl-ispirtu tqum fuq tiegħek u tuża s-saħħa tiegħek fi Kristu bil-konfidenza tiegħek tar-raj tiegħek, l-għadu jarak kbir. Ma jarakx żgħir, inti tara lilek innifsek żgħir. Għaddu ġabxi bħal daw in-naċ. Hallelujah, thank you boys and thank you Jesus. Amen. Mela. U jmexxini fil-triqat tas-sewwa. Fil-ktib ta' Tieni Korintin, is-sewwa hija don aħwa.
Alla lili u lilek. Ismawni. U, kulħadd jgħid u ipoġġini fil-triqat ta' sewa. Mhux inti tpoġġilek innifsek fil-triqat ta' sewa. U jpoġġik. He places you in righteousness. U triqat ta' sewa jew kella sewa righteousness bl-Ingliż. Hija dawn. It's a gift to you. Issa bħalma kont qed ngħidilkom ġewwa Iżrael meta r-raj jibda jimxi u n-naċ jimxu miegħu, jinnotaw minn fejn għaddew in-naċ għaliex minn fejn jgħaddi r-raj iħalli trejl warajh. Iħalli trejl warajh. Biex jimxu warajh in-naċ. Ħalli trejl. Dawk huma t-triqat tas-sewwa the path of righteousness l-Iskrittura titkellem fuqhom. Ġesu li huwa r-raj tagħna huwa dak li preparalna triq qudiemna u stess huwa triq tagħna. Halleluja. Oqgħodu attenti minn talim fals għaliex imur kontra il-merat u l-ħdura li hu jixtieq ipoġġik fihom. Isimgħuni aħwa. In-naċ ir-raj jiggwida lin-naċ x'għandhom jieklu. In-naċ weħidhom jispiċċaw jieklu kwalinkwa ħaxixa. Jekk ma jmixjomx fil-fejhem ħaxix tajb għalihom. Jista' jkun hemm ħaxix li huwa ħażin għalihom. Allura n-naċ għandhom l-ikel ippreparat mażul mill-raj tagħhom. U isimgħuni aħwa intom, isimgħuni sew. Tliet darbiet qedtilkom erba'. Kull talim, kull prietka, kull revelazzjoni għalik li jint fi Kristu Kristjan tat-Testament u Patt Ġdid irid jiġi marbul, sajferjat, iffiltrat minn Kristu, mhux minn Mose, u laqqas minn Elija, u laqqas minn Samsun, għax inkella qed topera taħt il-liġi tal-kundanna u tal-mewt u id-dell aħna llum ngħixu taħt il-liġi tal-ħajja u tal-ispirtu u tad-dawl. Min għandu id-deħ biex jisma' ħajjisma'. U dik mhux botta, dik hija dottrina. Għax ċertu aħwa saru ħafna bravi, dejjem tassibhom ġifieri, dak mhux xi ħaġa issa. Dottrina trid tiġi filtrata minn Kristu. Mhux minn Mose, Samuel, Elija. Kristu meta Ġesu kien fuq il-muntanja u kellu l-Mose u l-Elija. Alla tafx qal? Qal dan hu ibni lil dasimgħu. Tkun taf imbagħad fejn għall-qalb. How many things are being revealed? It's not called revelation. Halleluja. Iva l-kem jiena. Din hija interessanti. Vers 4, marru waraw, vers 4. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam. Hawnhekk inbidel id-diskors. Ismawni, ma qalx jekk il-mulej mexxini f'wiet mudlam, jekk jien nimxi. Ma qalx il-mulej ħaj mexxini fit-triq ta' dlam. Le, jekk tinsab fit-triq ta' dlam, twaħħalx lejn mulej mexxi kemm. Inti mexxej lilek innifsek fit-triq ta' dlam, issa fil-ħnina kbira tiegħu għax hu wedek li qatt ma nitilqek u qatt ma nabbandonak, vera? Għax imnalla l-mulej ma mhix kondizzjonijiet, għax min jaf kemm il-darba kieku jitlaqna. U ma qalx isma' jiena ħankun miegħek sakemm inti timxi fit-triq li ngħidlek jien eżatt. Hawn xi ħadd sabruħu fid-dlam xi kultant? Telqek Alla? Abbandonak Alla? Biex il-kelma tiegħu titwettaq li jiena qatt ma nitilqek u qatt ma nabbandonak. Issa kapaċi Alla joħroġ xi ħaġa ta' ġid mill-balbulja li għamilt int? Iva. Għax ma telqekx,
għax ma abbandonakx. Ismawni, aħna kristjani, aħna kredenti tal-patt il-ġdid, eżis aħwa. L-Ispiritu tal-Alla ma jitilqek għad. Tista' tmur ġo paġi fil-tiżabel. Mhux qed ngħidilkom għamlu hekk u l-Ispiritu tal-Alla ma jitilqekx. Fit-Testament il-ġdid l-Ispiritu tal-Alla jammar fihak għall-eternità. Amen aħwa? Mux għed nejdilkom morru zablu, ifimni xina nejt. Għed nejdilkom dal-klim għalix ġilis majt minn nis jgħid għax l-Ispirtu tal-la jgħidilek. Mhuwiex vera. L-Ispirtu tal-la tniktu, iva. Bl-Inglis you grieve him, yes. Ma l-ħares, he leaves you. He will leave you. Jak inti meta tmut, kun mitlufu. Tirreġettajt il-Kristu. Ma sal-axħar nifs ta' ħajtek mux ħajtilek. Għalek inti sal-axħar nifs ta' ħajtek tissejjaħ li zem tal-mulej u salva? Għax kikwar kem tal-aqnis il-mulej? Amen? Halleluja. Le, il-mulej ma jitilekx. Id-dilka forsi, tnikkita, l-Ispirtu tal-la tniktu, u Iva. Emmek, l-Iskrittura tkellem, f'Efesini 4 Iva, kaffari. Imqar jek nimxi f'wit mudlam, mela jiena nimxi jem, mux għaxu għanxini jem. Ma nibżax għax mill-ħsara għax inti miħaj. Għantikom kelma ta' koraċ. Mux għed ninkoraġġa l-ħad biex tizbalja u teħx fil-izbal. Imma anke jek zbaljajt. The good news, Alla ma tal-ekx. Lut kapitlu 13 vers 5. I will never leave you. I will never forsake you. Anka meta inti tonqsok il-fidi, jina nibqa fidil. Tini Timotju 2 vers 13. Amen. Halleluja. Ftakar li da kollu jagħmlu minħabba li semtiju għadna kif rajnija. Il-ħatar tiegħek u l-asux tiegħek huma jwensuni. Int ħejji mejda għalija qudiem l-edewa tiegħi u biż-żejt idlik li rasi u l-kalġi tiegħi tfawwalli xi ħaġa interessanti. Iż-żejt, di qatt ma konna nafu qabel, qatt ma realizzajta. Fid-deżert ir-raj kien jidlek ir-ras tan-naġa biż-żejt, jitfalhom iż-żejt. Għaliex fid-deżert tista' timmaġina il-ħmieġ sewwa. Immaġna il-duk li jaħlu ma' naċ, il-parasites li jaħlu ma' s-suf ta' naċ, imma jekk inti tkun midluk biż-żejt bħala ħaġa, xejn ma jħelmijak. U iż-żejt u għad-dubbin. Ix-xitan jissejjaħ the Lord of the flies. He is Lord, but of the flies. We send the Lord of Lords and the King of Kings, and He's with you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Grazie Gesù. Iż-żejt isimgħuni aħwa. Ħafna mid-drabi ninsewhom daw. Taf li inti meta jiena tgħid jien Kristjan, mhux bħal pappagall ma vera. Ġifieri meta tgħid jien Kristjan, tfisser jiena midluk biż-żejt. Hekk ta' tfisser. Meta inti tgħid jien Kristjan tfisser qed tgħid jien midluk biż-żejt. Għalhekk l-Iskrittura twedek Mattew 10, għandek Luqa speċjalment kapitlu 10 vers 27 li l-ħsara ma jistax il-ħażin ma jistax imissek. L-ewwel Ġwanni 5 vers 18 wieħed l-Iskrittura u ta' favorita tiegħi fejn tgħidlek dak li huwa wieled minn Alla ma jgħix fid-dnub, ma jgħix iddominat mid-dnub, id-dnub ma jikkontrollahx għax liben Alla il-mażul minn Alla Kristu Ġesu nnifsu iżommu jippreservah u l-ħażin ma jistax jagħmillu l-ebda ħsara. Għaliex? Għax inti anointed dak fisser midluk biż-żejt. Amen, bħaddu bien li jiġi kontra dak il-naġa fil-desert u jipprova jifaqqas u jibit fih dak ix-xar kollu jibda jibit u jagħmlu l-parasites, imma once li delku biż-żejt ma jistax imissek. Ma jistax imiss naġa. Inti naġa midluka biż-żejt ta' Kristu. Halleluja. Għalhekk ix-xitan ma jistax imissek. Halleluja. U ħejji mejda quddiem l-edewwa tiegħi. Tiġġedtilkom qabel imma dawk li ma smajtunix qabel. Għaliex ħejli mejda qudiem l-edewwa tiegħi. Għaliex Alla minn jekk inti vera mulej huwa r-raj tiegħek, inti għandek raj. Jiena inti għandna raj Ġesu li qatt ma tilef telfa, qatt ma tilef battalja. Meta inti ħad tidħol f'battalja jew ħadd tmur quddiem l-edewwa tiegħek mar-raj tiegħek, inti diġà taf minn qabel
li hu ħajmexxik fil-vittorja f'kull sitwazzjoni anke qabel ma tħalġa fija. Halleluja! Grazzi Ġesu! Glorja lilek Mole Qaddis. U l-kalċi tiegħi tfawwarli. Hemm ħafna x'nistgħu nitkellmu fuq il-kalċi, imma nista' ngħidilkom din tfisser li Alla ifawrek b'kull barka. Din huwa l-kalċi tal-barkit. U għal-kalċi li lilek ifawwarlek ħajtek b'kull barka. Iva jimxu tjieba miegħi u l-ħnina. Kulħadd jgħid il-jiem kollha ta' ħajti. Ismawni, għal-darba ġan fakkarkom. Dan is-salm, illum li anke qed nippritkaħ, qed nirrealizza kemm fih xi rivelazzjoni iktar. Għax imkien ma jgħid ara, jimxu miegħi it-tjieba u l-ħniena sakemm jiena nagħmel kollox perfett. Goodness and mercy follow me every day. ħniena u tjieba isegwuni kull ġurnata f'ħajti. Halleluja. U nammar di xi ħaġa sabiħa. Mhux inżur. Nammar. Il-mulej lili u lilek sejħinna biex aħna namru fil-preżenza tiegħu kontinwament. Dan is-salm huwa għalina ħafna iktar milli kien għal David innifsu. Għax fit-Testament il-qadim il-preżenza kienet tiġi u titlaq. Fit-Testament il-ġdid le. Jiena u inti kontinwament namru fil-preżenza tal-mulej. Halleluja. Glorja lill-mulej. Għaliex il-Bibja tikkomparana man-naċ. Bħalma rajna diġà in-naċ ma jistawx jgħixu waħedhom. Ma jirnexxilhomx. Għandhom bżonn raj. Ma jistawx jiġu abbandonati għax inkella jintilfu u ma wisq vulnerabbli u jispiċċaw jeqirdu lil anfushom għax jitħawdu bejnietom. Aħna niddependu kompletament fuq Ġesu. Aħna bħala naċ il-mulej sejħilna biex nisimgħu il-vuċi tal-mulej. Il-vuċi tal-mulej illum il-ġurnata aħwa mhix viżjoni u ħolm. Jiena nemmen fil-ħolm u nemmen fil-viżjonijiet. Imma llum il-vuċi tal-mulej hija l-kelma tal-aħwa. Jekk xi ħaġa tmur kontra l-kelma tal-Alla u nerġa' ngħidilkom u nagħmel aċċenn fuqha, jekk xi ħaġa tmur kontra l-prinċipji tas-saltna fi Kristu Ġesu, mhijiex minn Alla. Jiena u inti ma ngħixux taħt id-dell u laqqas taħt il-patt il-qadim, infatti b'kull rispett qed ngħidilkom ħadd ma jiskandalizza ruħu. Għalija l-patt il-qadim jista' ma jeżistix. Għax imkien ma l-istandards tat-testament il-ġdid jiġu b'xi mod affettwati minn kif Alla kien jaġixi fit-testament tal-qadim. B'xejn. Għalhekk huwa ġdid, mhux improvjat. Ġdid. Qatt ma kien hemm ieħor bħalu. Qed tifhmu? Halleluja. Hemm ħafna x'tista' titgħallem it-testament il-qadim imma jiena u inti jridu nitgħallmu l-vuċi ta' Kristu. Amen. Alleluja. Aħna bħal naċ prawn u suscettibbli għar-ruxma ta' żbalji. Dajfa. Infatti l-iskrittura tgħidlek fi Iżajja kapitlu 53 vers 6. Aħna l-kol kemm aħna bħal naċ. Kif tajda bil-Malti? We're gone astray. Intlifna qalbna mingħajr ir-raj titħawwad. Ma tafx tobdi? Ma tafx timxi fis-sewwa mingħajr ir-raj? Il-pożittiv li aħna niġu mxebħa mar-rajja man-naċ hija li aħna bħala Kristjani ħa nitkellmu b'mod ġenerali. B'mod ġenerali id-dinja taf li l-Kristjani huma nies ġentili. Mhumiex nies ta' gwerra, Kristjani ma jmorrux għall-gwerra, Kristjani ma jmorrux jagħmlu vendetta. Għalhekk l-iktar nies li huma persekwitati fid-dinja minn huma. Għaliex għax jafu li jekk ħajpersekwitaw u dak jaħfru. U dak jaħfru, dak huma l-raj tagħhom jidhom jaħfru. Qed tifhmu? U dawk jaħfru, dawk jinsew, dawk ma tista' tagħmilhom li trid u ma jagħmlulek xejn. Dawk huma l-idea tad-dinja fuq il-Kristjani.
Għal-naċ allura aħna bħala naċ, aħna suppost ukoll jarawna lilna bħala nies ġentili. Aħna bħala naċ ukoll suppost għandna natura bħala naċ li aħna nkunu kapaċi nsegwu ir-raj. Għandna nkunu bħal naċ kapaċi nitgħallmu, nkunu umli quddiem il-kelma tal-Alla. In-naċ huma xi ħaġa interessanti. Once li n-naġa taf lir-raj, in-naġa hija lejali lejn ir-raj. Għalhekk jekk inti vera naġa tidra r-raj, l-ewwel raj hu fuq kollox Ġesu. Jekk in-naġa topera sewwa tara fir-raj tagħha, ma tismax il-ħna oħra. Tara fil-leħen vera tar-raj. Ħa nagħmel naqas punt. Meta inti għandek madwar id-dinja Kristjani jispiċċaw jitħawdu, number one jitħawdu minħabba ma żammewx għajnejhom fuq Kristu. Wis probabbli bħal mettilkom qabel bdew ħarsu lejn naċ oħra. Xi ħaġa interessanti wkoll fin-naċ, din hija prova, ġifieri dan huwa riċerka. Meta jkun hemm naġa tibda tibża, in-naċ ta' madwar jibżgħu bħalha. Qabduha sew ta' di. Jekk naġa tibda taġixxi tibża, in-naġa ta' madwara tibda tibża bħala. Kemm importanti jiena u inti nimxu bil-fejdi? U mhux naġixxu biċ-ċirkustanzi u nibdew nibżgħu. Għax il-mument li tibda tibża inti dak ta' dek ħajbża. X'ġrilek? X'ġara? X'ġara hawn ġara xi ħaġa? Vera. Vera. L-aħjar stil ta' ħajja li n-naċ għandek taf x'inhi? Faċli. Però ħafna jagħmlu violation tagħha di. Il-komunità. In-naġa mhix maħluqa biex tkun weħda. In-naġa maħluqa biex tkun f'komunjoni. Hemmhekk l-aħjar ħad iffunzjona in-naġa f'komunjoni. Fejn tikber, fejn tiġi protetta, fejn tiġi mitmuha. Amen, u ma tkunx fir-riskju tal-il-pub. In-naċ jibda jirnexxilhom u jkollhom suċċess meta jħarsu lejn ir-raj. Ir-rajja li Alla poġġihom taħthom sewwa biex ikollhom suċċess, direzzjoni, viżjoni u skop. U l-iskop ta' ħajjithom iwettquh. Id-djufijiet tan-naċ huma li sfortunatament faċilment divvera bħal Kristjani. Il-naċ ma faċilment jiġu distratti, faċilment jidilfu l-attenzjoni. Għalhekk kemm ngħidilkom, kemm il-darba ngħidilkom, żommu għajnejkom fuq Ġesu, żommu għajnejkom fuq Ġesu, għax faċli, għax rajt fuq il-YouTube, smajt dik passer, u x'kideb fuq il-fel. Żommu għajnejk fuq Ġesu, żommu għajnejk fuq ir-raj, amen, għax ħad ispiċċa tiżvija. U dawk li huma viċin tiegħek ħajżvijaw miegħek għax dik huwa n-natura tan-naġa kif jaraw lilek sejjerek li oħra jaqbdu l-istess virus u la taħdem virus u da ma jafx għaliex qed jagħmel hekk, ma jaf li dat jagħmel hekk u dat jagħmel hekk u dat jagħmel hekk, ma nafx għaliex imma hekk qed jagħmel. Amen. Halleluja. In-naċ jippanikjaw faċilment. Da vera da. Da riċerka ġifieri naċa bħala annimal tippanikja. Da mhux il-pożittiv, eh? Da l-affarijiet li għandna bżonn nikbru minnu. Jippanikjaw meta jisimgħu xi ħoss, jippanikjaw meta jaraw xi predatur, jippanikjaw malajr, jibżaw malajr. Kif jisimgħu naqra bad news jibżaw, kif jisimgħu xi ħoss jibżaw. Sommajnik fuq ir-raj. Praise and worship team, can you come? Amen. Halleluja. In-naċ jekk ma jżommu ġajnejhom fuq Ġesu, fuq ir-raj, taf xi spiċċaw jagħmlu? Jekk taqbes naġa taqbes magħha l-aħra ta' madwara. Unbelievable. Unbelievable. Għax anka kemm inni Kristjan u kemm inni pastor 20 sena, biss jedajni lek tara naġa waħda daqbes ara, daqbes maħra l-omaħar. Għax qabżet. Għalek, ħanerġa' ngħidilkom naf kemm il-darba tilkom. Dis-sena biss, żomm għajnejk fuq ir-raj. Ġesu l-ewwel qabel kollox.
Amen. Halleluja. Gloria lil-Mulej. U r-rajja u ma dawk li ma msejħa biex jipproteġunnax li Alla fdalhom biex jimxu wara r-raj il-kbir għal ġinnaċ u mbagħad hawnhekk taħt Ġesu aħna kollha kemm aħna naċ, in-naċ bħal dak li bdejt, nerġa' nispiċċa bih, m'għandniex dwiefer, m'għandniex xi snin biex inqattaw sewwa għalkemm għandna l-sien kapaċi nqattaw ħafna bih, sfortunatament. Sewwa m'għandniex mekkaniżmu ta' defense, għalhekk għandna kompletament nibbażaw u niddefendu ruħna biss jekk aħna nżommu għajnejna fuq raj. Eżiż aħwa. Qabel ma nispiċċaw li nista' ngħidilkom hija wara kollu diġà għidtilkom li qedtilkom biżżejjed illejla, hija żomm għajnej fuq raj. Sira fir-raj. Sira fil-qalb tar-raj. Il-qalb tar-raj illum għalina huwa Ġesu. Amen. Grazzi Ġesu, għajni tolbu. Forsi xut minnkom hawnhekk, jew xut minnkom fuq taraw fuq televiżjoni, YouTube, Facebook, forsi kont xi darba naġa qed timxi wara r-raj u tlaqt lir-raj. Però nirringrazzja l-Alla li l-Mulej jgħidlek u jwedek li jekk inti tlaqt ir-raj għadu qed jistennik, ma abbandonakx, ma telqekx, ma nesikx. Erġa' lura lej ir-raj. Illum huwa l-opportunità tiegħek biex terġa' lura lej ir-raj jeżis. Alla lilek ma jridx jitilfek. Ma jridx jitilfek. Iċċekkja fejn ħarist, iċċekkja fejn bdejt ħares li spiċċajt tlift id-direzzjoni tiegħek. Tlift l-iskop tiegħek, tlift il-paċi tiegħek. Għaliex? Għax ma bqajx timxi wara r-raj. Insejt it-taħbita tal-qalb tar-raj. Nsejt li r-raj jittajjeb li iċċedi ħajtu għan-naċ tiegħu għall-berħla tiegħu. Għal dawk kollha li intom idinaw preżenti, u għal dawk kollha li taraw sew fuq televiżjoni, Facebook, YouTube, jekk inti llejla dik il-persuna li għandek bżonn terġa' lura lej ir-raj ta' qalbek u r-raj ta' ħajtek qegħdi talba waraj minn qalbek. Jekk hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, din hija l-opportunità tiegħek biex tagħti ħajtek għar-raj. Ir-raj les li jmut għalik. Illum ir-raj qed isejjaħlek biex inti timxi warajh. Jekk dal-persuna hija inti, sew jekk inti jew preżenti, jew jekk inti qiegħed fuq social media jew televiżjoni jgħid talba warajha minn qalbek. Illum is-Qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Spiritu Santu, ejni ħalli nsir nafek bħala r-raj tiegħi. Għax bħalma inti twedni fil-kelma tiegħek. Jekk inti r-raj tiegħi u hekk iridek li tkun, xejn ma ħajonqosni. M'għandix għalfejn nibża. Xejn ma ħajonqosni ta' ġid. Xejn ta' ħsara ma ħajġrili. Inti tipproteġini, inti tiggwidani, tmexxini fit-triqat tas-sewwa, tidlik li rasi biż-żejt, tiċċirkondani bil-mħabba tiegħek biex nisma' t-taħbita ta' qalbek. Għalkemm jiena naġa mulej, għallimni nara fit-taħbita tal-qalb tiegħek. Iġbidni lejk, ressaqni lejk, għannaqni miegħek biex nisma' t-taħbita ta' qalbek, Ġesu. Aħfirli li jiena żvijajt, ma bqajtx inħares lejk, ma żammejtx ħarsti fuqek. Aħfirli mulej. Anke jekk ngħaddi minn wiet mudlam, inti xorta tibqa' miegħi mulej u ma titlaqnix, ma tabbandonanix u terġa' tpoġġini fuq it-triq tas-sewwa. Ġesu, inti r-raj tiegħi. Millum il-qoddim, xejn ma jinqosni. Inti r-raj li tajt ħajtek għalija. Inti r-raj li xerid demmek għalija. Inti r-raj li ġejt imsallab għalija. Inti r-raj li wara 3 jiem rġajt il-xuxtajt
انت الرعي الكبير الراء. اللي من قدام ولا يعلمني نمشي وراك، نحبك بقلبي كله فيرامنت، مش نحرس لي الناتش تمدواري، ما نحرس ليك فيرامنت، ونجر القلب تراي تياي في قلبي. اغفر لي فين انقصتك، واغسلني بالدم بريتسوس تياك، وادلكني بالزيت قديش تياك مولاي. من القدام ده نطلب لي لك أبا مسير في اسم يسوع كريستو. آمين آمين. هللويا. Grazie Gesù. En onbegrijp als ze zeggen. Grazie مولاي. أو شهاد كان لبزان يسمع هذه الكلمة الليلة. Grazie Gesù. لينا شريعة معكم. هنكمل مور الدار، نكمل نمدت فوق ده السال عشان خفنا ما تلقمش كلش، اما في السيا دخل كم ستايل، اما انك فوق داك بالست تجام خفنا شتمدت زمانك فوق الراي. كل ناجة عندها بزون بخالك لسس راي، تمشيش ورا الناجة، مشي ورا الراي. امين. Grazie Gesù. للكم يا اخوة يوتيوب وفيسبوك الباتشي معكم، نراوكم هذا في الأوضة في العشرة ايو هترتشيفون انت المولاي. God bless you. هللويا. Grazie Gesù. امين. هاتشيب شيبة كبيرة للمولاي. Grazie.